U stmat li l-industrija tal-logħob iġġenerat ftit aktar minn biljun euro fl-2016. Dan jirrappreżenta żieda ta' 12% fuq l-2015. Dan ħareġ mir-rapport annwali u r-rapporti finanzjarji tal-Awtorità Maltija dwar il-logħob għas-sena finanzjarja li ntemmet fil-31 ta' Diċembru 2016. Biktar investiment min-naħa tal-operaturi, żieda fl-impjiegi u servizzi oħrajn li nxtraw mill-industrija Maltija, l-industrija tal-logħob ikkontribwixxiet tal-11.6% tal-ekonomija Maltija fl-2016. Fil-waqt illi laqa dawn ir-riżultati b'sodisfazzjoni ċermen eżekuttiv tal-Awtorità Joseph Kuxkeri innota li dan it-tkabbir huwa ogħla mit-tkabbir ġenerali tal-ekonomija Maltija. Allura jfisser li s-settur tal-gaming huwa wieħed mid-drivers prinċipali li tidawwar l-ekonomija tal-pajjiż, apparti ovvjament setturi oħrajn. X'kien is-sigriet? Is-sigriet kien wieħed pjuttost sempliċi, naħseb illum il-ġurnata l-awtorità tidher f'dawl tajjeb ħafna, ġieri partikolarment anke mill-industrija nnifisha, ġi għandha ċertu kredibilità fis-settur u f'dan l-aħħar 4 snin kemm jien immexxi investejt ħafna fl-istrutturi tal-awtorità biex l-awtorità saħħaħta u għamilta iktar awtorità professjonali u effikaċi bil-mod kif taħdem. Però apparti minn hekk ukoll investejna ħafna f'dak ngħidulu reputation management. L-istess industrija ħadmet direttament kważi 6,200 persuna full-time sa tmiem is-sena li għaddiet. Jiġifieri żieda ta' kważi 1,500 impjieg fuq is-sena ta' qabel. Meta wieħed iqis l-impjiegi ġenerati b'mod indirett, in-numru jiżdied għal madwar 9,000 impjieg. Fl-istess sena l-Gvern Malti daħħal 56 miljun u 200,000 euro f'kontribuzzjonijiet f'taxxi tal-logħob mogħtija lill-Gvern, jiġifieri 400,000 euro żieda fuq is-sena ta' qabel. Kuxkeri stqar li dan hu riżultat dirett tal-fiduċja fl-industrija. Riżultati ma kinux jiġu kieku l-operaturi li ilhom ibbażati Malta għal ħafna snin mhux qed ikomplu jkabbru l-operat tagħhom f'Malta. U dik hija ħaġa importanti għax dik turi fiduċja fil-ġurisdizzjoni. U dik fil-fatt rajnija ħafna f'dal aħħar snin. L-inti operaturi jkomplu jkabbru, jżidu l-operat tagħhom hawnhekk, jżidu s-sustanza ġewwa pajjiżna. U dik ovvjament ħalli mbagħad impatt ekonomiku qawwi. Ir-rapport wera wkoll kif l-Awtorità Maltija dwar il-logħob iġġenerat tħul totali ta' 62 miljun u 500,000 euro. Jiġifieri żieda ta' miljun u 600,000 euro fuq is-sena ta' qabel, meta kien hemm dħul ta' 60 miljun u 900,000 euro. Il-kompetittività ta' Malta baqgħet konsistenti sa' Kuxkeri, għalkemm jemmen li fis-snin li ġejjin ir-rata ta' tkabbir se tissokta. Jiena meta bdejt ġieri kien hemm ħafna minn qalli s-settur laħaq saturation point ma jistax jibqa' jikber bir-rata li qed jikber, però fil-fatt kiber b'rata ħafna iktar maġla minn snin ta' qabel. Jiena ma narax bħalissa saturation point personalment, jiġifieri sakemm for the foreseeable future ġew dak il-futur li nistgħu kemm predict kif jgħidu bl-Ingliż, ma naħsibx is-settur għandu jidher li għandu ħanedek futur pjuttost sabiħ. Anzi, iċ-ċermen eżekuttiv tal-MGA jemmen li għad hemm iktar potenzjal xi jkun sfruttat fl-industrija għaldaqstant tfasslet liġi ġdida li fil-ġimgħat li ġejjin se tkompli ittejjeb il-pożizzjoni ta' Malta. Ħansaħħu iktar il-protezzjoni tal-konsumatur pereżempju, ħansaħħu iktar l-enforcement powers li ħajkollha l-awtorità u naħseb jiena ma li nippubblikaw 50 ġimgħa oħra ġifieri l-abbozz il-ġdid. Jiena nemmen illi se jħalli impatt pożittiv fuq livell internazzjonali, ġifieri se jkun hemm għajnejn id-dinja fuq Malta biex jaraw Malta issa kif se tkun di liġi ġdida li ilhom jitkellmu tant fuqha. U naħseb jiena ħadħalli konfidenti li ħadħalli impatt pożittiv.